Minkejja li f'Mejju tas-sena l-oħra l-Ministru Tonio Fenech kien qal li ma rax il-ħtieġa li jdaħħal lill-Pulizija fl-allegat korruzzjoni fil-privatizzazzjoni tas-super yachts f'kumment MOA News, issa qed jgħid li kien hu li talab lill-Pulizija biex tinvestiga dan il-każ. Sa dan it-tant One News jinsab informat li l-persuna li l-Pulizija bdiet proċeduri kriminali kontra tiegħu huwa Mario Mizzi, li kien membru tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni tal-Unit ta' Privatizzazzjoni. Mizzi mistenni jitressa l-qorti f'Jannar tas-sena d-dieħla u jkun akkużat batti ta' korruzzjoni u li fost oħrajn ipprova juża l-influenza tiegħu biex jipprova jaġevola kumpanija partikolari. Raġel ta' 51 sena li weġġa f'inċident ta' traffiku kellu jkun operat malajr fl-Aqsa, iżda l-operazzjoni ħadet fit-tul biex issir. L-għada meta qam għallu li ma jistgħux joperaw għax kien hemm ħafna pazjenti ġejjin mill-Libja li jiena m'għandi xejn kontrihom, ġifieri għax huma nies bħalna u ma operawx. Ħallew 24 sija sajjem alla volja jafu li għandu il-problema tad-dijabetiċi u l-għada għallu li ħajoperaw. U reġgħu ma operawx. Ibnu jgħid li wara li tawħ il-loppju daħlu għall-operazzjoni din għal raġunijiet li lanqas il-qraba ma jafu ma saritx. F'dan iż-żmien li r-raġel kien qiegħed l-isptar jistenna biex jagħmel operazzjoni mit missieru u ma setax jattendi għall-funeral. L-operazzjoni saret 10 tim wara. Dawn huma sitwazzjonijiet intollerabbli hawn Malta qed iseħħu kuljum u kull mument u ma jistax ikun jibqgħu sejrin hekk. Qed inħallsu taxxi kbar għalihom u xorta maħniex inkunu moqdin kif mistħoqqa. It-tmexxija tal-Istazzjon Nazzjonali l-PBS flimkien mal-Ministru Dolores Cristina jiddefendu b'mod qawwi lill-preżentaturi tal-programmi Bondi Plus u Xarabank, Lubondi u Peppi Azzoppardi minkejja li dawn qed jiksru l-liġi tax-xandir. Il-PBS mhux jaċċetta li f'dan il-każ hemm kwistjoni ta' żbilanċ fix-xandir nazzjonali. Il-Ministru Cristina responsabbli mill-PBS uriet il-fiduċja sħiħa tagħha fit-tmexxija tal-Istazzjon Nazzjonali u qalet li Peppi Azzoppardi m'għandu l-ebda konflitt ta' interess. Il-Ministru faħret li l-Azzoppardi għal dak li sejħet bħala l-impenn tiegħu li jolli livell tad-dibattiti pubbliċi f'pajjiżna permezz tax-xogħol tiegħu fuq ix-xandir. Hija esprimiet ukoll il-fiduċja sħiħa tagħha fil-bord tad-diretturi tal-PBS u anke fil-kap eżekuttiv. Kelliem mal-awtorità tax-xandir f'kummenti MOA News qal li l-awtorità qed issegwi l-każ mal-PBS u f'każ li jsaħħu xi żviluppi tikkomunikhom. Ir-reati li ntalbet informazzjoni dwarhom fil-Parlament huma l-abbużi sesswali fuq il-minuri, l-offiżi fuq l-anzjani, il-vjolenza domestika u l-moħqrija fuq l-annimali. Fl-ewwel 9 xhur tas-sena fuq dawn l-akkużi tresqu 764 persuna. Fuq abbużi sesswali fuq persuni minuri bħal korruzzjoni tal-minorenni, fl-ewwel 9 xhur tas-sena il-Pulizija bdiet proċeduri kriminali kontra 22 persuna. Bħala regola ġenerali għandek pjena ta' priġunerija sa' massimu ta' 3 snin, f'każ illi jiġi kommess fuq f'każ illi taggrava ruħha l-pjena għax ir-reat ikun aggravat għax ikun sar pereżempju fuq tifla jew tifel taħt 12 sena, hemmhekk għandek sa' massimu ta' 6 snin priġunerija. Fuq akkużi relatati ma' offiżi kkaġunati fuq persuni anzjani, il-Pulizija resqet 34 persuna. Reati fuq jew offiżi fuq il-persuna ta' individu, il-fatt li jiġu kommessi fuq anzjan ta' il-fuq minn 60 sena, again, il-pjena tiġi awmentata għabbażi tal-fatt illi ġiet kommessa fuq persuna aktar vulnerabbli u allura għax hija anzjana. Bit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari ta' Noel Farrugia, Carmen Sudbonniċa qal li tresqu 695 persuna fuq akkużi ta' vjolenza domestika bħal vjolenza fuq il-membri tal-familja. Però għal-fatt biss illi inti qed tikkommetti reat fuq membru tal-familja, ifisser illi jekk pjena fl-istess rejat kommess fuq persuna normali hija ta' an X amount of imprisonment, għal fatt biss li inti għandek violenza domestika, il-pjena ħadd awmenta ruħha. Tresqu wkoll 13 persuna dwar każijiet ta' moħqrija tal-annimali li 2 minnhom instabu ħatja ta' moħqrija fuq il-Klib Star u Gaja. Persuna meta tinstab l-ewwel darba ħatja għandek minimum ta' 500 euro multa u maximum ta' 30,000 euro multa. U f'każ taħtija t-tieni darba għandek minimum 4,000 euro multa sa 50,000 euro multa. Fil-ġiex każijiet tista' tmur ukoll apparti il-multa sa sena priġunerija oltre il-multa li tista' tinfliġġi l-qorti. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija l-mam qalet li kienet favur li l-infermiera jassumu rwoli li salluma don fidejn it-tobba. Iżda l-mam qalet li dan għandu jsir fih dan tim mediku taħt il-gwida ta' tobba speċjalizzati li jassumu responsabilità tal-pazjent. Dan għandu jsir fl-interess tal-pazjent innifsu fl-interess tas-sigurtà.
L-Unji Maltija tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN protestat minnu fih dwar il-pożizzjoni meħuda mill-mam. Iddeskrivit id-dikjarazzjoni li għamlet il-mam bħala impressjoni falsa li l-infermiera u l-Qwiebel għandhom ikunu parti minn timi gwidat minn professjonist mediku. L-MUMN qalet li l-infermiera u l-Qwiebel Maltin għandhom il-kwalifiċi neċessarji biex jipprattikaw b'mod indipendenti. Żiedet li temmen li l-infermiera u t-tobb għandhom jaħdmu flimkien bħala tim wieħed. Iżda dan it-tim m'għandux ikun neċessarjament immexxi minn tobba.